Fil-roadmap għal 5 snin li ġejjin, il-Partit Laburista qed jipproponi diversi miżuri għal protezzjoni ċivili. Fosthom li l-ħaddiema jkollhom ir-riżorsi meħtieġa biex jaqdu l-funzjoni tagħhom. Illi jingħata status indaqs lil ħaddiema kollha tal-protezzjoni ċivili. Titjib l-iskema ta' servizzi ta' volontiera tal-protezzjoni ċivili u li jibdew id-diskussjonijiet dwar id-dħul ta' dritt tal-pensjoni tas-servizz lil ħaddiema tal-protezzjoni ċivili. Dawn il-proposti ntlaqgħu b'mod pożittiv mill-Assoċjazzjoni tal-Protezzjoni Ċivili kif sostna ma' One News il-President Emmanuel Bsajla. Hemm bħala President li mmexxi din l-aqdar kważi 14-il sena, ninsabu sodisfatti ħafna għax hemm ħafna proposti li konna inna nitkellmu dwarhom. Jidher li fl-aħħar talbiet li inna nagħmlu lill-awtoritajiet qegħdin jinstemaw. Bsajla jgħid li proposti bħal dik tarfin trade unionistiku mingħajr id-dritt ta' strajk u l-assigurazzjoni għal ħaddiema se jkunu ta' vantaġġ għall familji tagħhom. Jekk tidħol tal-assigurazzjoni li qegħdin inħarsu lejha, ikollok iktar moħħok mistrieħ, taf illi jekk alla ħares qatt jiġrilek xi ħaġa, inti il-familja tiegħek, sieħeb is-sibħa tiegħek ħajkollhom xi ħaġa lej fiex iduru, mhux jiġu lampa stampa. Eżempju, punt ieħor interessanti li kien hemm fih il-manifestu li jolqotna wkoll huwa illi jekk xi ħadd tiweġġa jew alla ħares qatt timut qabel il-25 sena servizz, dan eventwalment ħajħu l-pensjoni sħiħa. Nemnu li jkun ta' vantaġġ għall-familji kollha tagħna u iktar ninaqdu aħna dejjem ħdimna mill-qalb, for naħdmu bil-qalb iżjed. Jgħid li dawn huma proposti li ilhom jisħu dwarhom 14-il sena. Dal-punti bażiċi ilhom 14-il sena niddiskutu fuqhom għaliex huma fundamentali biex jiena ma jinqataw l-anomaliji bejni u bejn sieħbi għandu s-servizz u jien m'għandix. Għaliex hemm din l-anomalija meta tnejn qegħdin nagħmlu l-istess xogħol, meta tnejn qegħdin nitlu fl-istess perikli, meta tnejn qegħdin nofru l-istess servizz. Allura, jekk dawn vera l-affarijiet jiġu implementati, ikun hemm iktar serħan ir-ras fuq il-post, ma jkunx hemm differenzi bejni u bejn ħadd ieħor. Semma wkoll il-proposta li permezz tagħha se jintlaħaq ftehim għal kumpens adegwat lil pulizija għal overtime li jagħmlu snin ilu u li baqgħu ma tħallsux tiegħu minkejja li kienu mwedin. Qal li l-Assoċjazzjoni tal-Protezzjoni Ċivili tilqaħħa b'mod pożittiv għaliex taffettwa lil madwar nofs il-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili li huma ex-pulizija.